a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Narfu ħtijietna, nistqarruhom u nitolbu l-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bil-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla li tħares il-min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li għaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Jehoiakin kellu 18-il sena meta sar sultan u dam isaltan 3 xhur f'Ġerusalem. Ommu kien jisimha Nehusta, bint Elnatan, minn Ġerusalem. Huwa għamel il-ħażin quddiem il-mulej bħal dak kollu li jagħmel missieru. F'dik il-ħabta il-qaddejja ta' Nabucodonosor, sultan ta' Babilonja, telgħu għal Ġerusalem u l-belt għalquha f'assedju. Nabucodonosor resaq huwa wkoll għall-belt waqt li l-qaddejja tiegħu kienu qegħdin idawruha minn kull imkien. Imbagħad Jehoiakin, sultan ta' Ġuda, mar quddiem is-sultan ta' Babilonja u ommu, il-qaddejja tiegħu u l-kbarat u l-fizzjali tiegħu. U s-sultan ta' Babilonja qabdu priġunier fit-8 sena tas-saltna tiegħu. Dan ġar minn hemm it-teżori kollha tat-Tempju tal-Mulej u t-teżori tal-Palazz tas-Sultan u farrak it-tamir kollu tad-deb li Salamun, sultan ta' Iżrael, kien għamel fit-Tempju tal-Mulej. Hekk seħħet il-kelma tal-Mulej. U ġar fil-jasar lil Ġerusalem kollha, il-kapijiet u l-qalbenin kollha tal-eżerċitu, 10,000 il-sir u l-ħaddida u l-mastrudaxxi kollha. Min-nies tal-pajjiż ma kienx fadal ħlief il-fqar. U ġar fil-jasar f'Babilonja lil Jehoiakin, lill-omm is-sultan, in-nisa tas-sultan, il-fizzjali tiegħu u l-kbarat tal-pajjiż. Ħadhom fl-eżilju minn Ġerusalem f'Babilonja. Is-soldati kollha, 7,000 raġel, u l-ħaddida u l-mastrudaxxi kollha, 1,000 ruħ, u l-qalbenin kollha tajbin tal-gwerra, il-koll ġarrom is-sultan ta' Babilonja fl-eżilju ta' Babilonja. Minflok Jehoiakin, is-sultan ta' Babilonja għamel sultan lil Matanija, Tzjuh, u biddillu ismu f'Sedekija.
Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien mulej eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. O Alla, daħlu l-ġnus f'wirtek, niġsu t-tempju mqaddes tiegħek, għamlu l-Ġerusalem ħerba waħda, taw l-iċsma tal-qaddejja tiegħek bikel li tjur tal-ajru, taw laħam ħbibek lil-bejjem tal-art. Flimkien, mulej eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Xerdulhom demmhom bħal-ilma madwar Ġerusalem u ma kienx hemm min jitfinhom. Waqajna ċ-ċajt mal-ġirien tagħna, għad-daħ u żeblieħ għal ta' madwarna. Mulej, għal dejjem se tibqa' nkullat magħna u se tibqa' mkebsa bħan-nar il-ħeġġa tiegħek flimkien. Xerdu flimkien mulej eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija l-aħħar. Ejna o Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek, eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien, mulej eħlisna waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ġesu għall id-dixxipli tiegħu. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet. Iżda min jagħmel rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna xjaten u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jiena ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġrew il-widien qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. bit-talib tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Mara tal-familja li flimkien ma' żewġa fitxet li trabbi lil binta għax tifla waħda kellhom fil-biża' talla u investew fl-edukazzjoni tagħha u għamlet suċċess dit tifla. Din il-mara romlod żgħira. Ir-raġel tagħha miet fuq ix-xogħol b'inċident sfortunat. Għexet ma' binta u komplet trabbija u tieħu ħsieb li ma jkun jonqosha xejn. Binta rnexxiet, iż-żewġet kellha ġixti tfal, għadhom żgħar, studjat ħafna u llum hija lecturer l-università u għandha qudiema
karriera sabiħa. Għad timxi l-qudiem fil-ħajja akademika għax tipprometti. Omma dal-aħħar ħassa ħażin serju u bir-riżulta li kellha apoplesija, stroke, li ħallieta b'nofs ġisimha ipparalizzat. Tal-li mod illi dina għandha bżonn l-għajnuna anka biex tagħmel il-bżonnijiet tagħha. Timxi b'diffikultà u għalhekk ħafna drabi ikollha toqgħod ġo wheelchair. X'sa tagħmel it-tifla tagħha għall-omma? Hija dilemma. L-iktar ħaġa faċli tgħidilha ma mur f'home ħajjieħdu ħsiebek. Jiena niġi narak imma jien għandi l-familja, għandi ġixti tfal, għandi x-xogħol tiegħi li fih qed nipprometti, nixtieq kieku imma ma nistax nieħu ħsiebek kif nixtieq. Dina il-mara t-tifla tagħha hija mara tajba, tmur il-Knisja, anzi qiegħda f'waħda mill-laqdiet tal-Knisja flimkien mar-raġel tagħha u wliedha. Dina il-mara, it-tifla ta' din li tagħta stroke, li tagħta apoplesija, ridet tieħu deċiżjoni x'sa jsir minn omma u x'sa tagħmel hija l-omma. Fl-aħħar iddeċidiet. Qalet ommi rabbietni flimkien ma' missieri, għamlet minn kollox għalija. Issa huwa l-waqt li jiena inroddilha dak li għamlet għalija. U ħadet id-deċiżjoni illi taqa' reduced hours fix-xogħol tagħha l-università, ħalli la tonqos lill-familja tagħha u tkun tista' tieħu ħsieb omma. Dan kien ifisser li ħatpoġġi domanda kbira fuq il-karriera tagħha. Għax hekk ma taħdimx full time, ma tantx tista' timxi l quddiem kif xtaqet hi. Imma ħasset quddiem Alla illi għandha tagħmel hekk. U dina il-mara żagħżugħa, it-tifla ta' dil-omm illi mardet u m'għandha bżonn l-għajnuna, għamlet dak li qed jgħid Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Għax Ġesu qed jgħid mhux min jgħid li mulej, isur irid jgħid mhux min imur il-quddies biss u anka jkun faqda nisranija faqda ekleżjali fih dan il-Knisja. Mhux dawn biss jidħlu fis-saltna tas-smewiet. Imma min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. U f'dal każ ta' din għall-bint li omma marditilha u kellha bżonn min jieħu ħsiebha, x'kienet ir-rieda tal-missier li hu fuq is-smewiet? Dak li sa minn żmien Mosè għalinna illi r-raba' kmandament huwa weġġaħ, għati ġieħ, ħu ħsieb il-missierek u l-ommok. U ibnu Ġesu Kristu kritika dik il-liġi tal-Lut li tajt min jiddikjara li ġidu u offerta lill-Alla
korban il-kelma ludija ikun meħlus milli jieħu ħsieb bil-ġid tiegħu lill-ġenituri tiegħu meta jkunu fil-bżonn. Ikkundanna dik il-liġi Ġesu Kristu. Għax ir-rieda tal-missier hi li tieħu ħsieb il-ġenituri tiegħek. Mela din il-bint għamlet ir-rieda tal-missier, ma qalitx jien għandi d-dover tal-familja, jien għandi karriera, jien mmur il-quddies nemmen qiegħda f'għaqda nisranija mhux biżżejjed. Le, ma kienx biżżejjed. Ir-rieda tal-missier kienet li tieħu ħsieb l-omma fil-bżonn biex tkun nisranija tas-sew. Ma Alla mar-rieda tal-missier ma tistax tagħmel kompromessi. U dan jgħod għal diversi sitwazzjonijiet fil-ħajja. Pereżempju, xi ħadd miżżewweġ illi l-mara tiegħu jew ir-raġel tiegħu jkunu għaddejjin minn kriżi ta' vedeltà diffiċli ħafna. It-triq faċli tkun nisseparaw, imma dik il-persuna li qed issofri din l-umiljazzjoni iżżomm sħiħ titlob l-Alla tagħmel minn kollox biex issalva żwieġ għax din hija r-rieda tal-missier. Xi ħadd li jkun sofra vendikazzjoni, inġustizzja, għamlulu ħafna deni, jaħfer. Għaliex hekk ma jaħfirx ikun qed jgħid mulej, imma mhux qed jagħmel ir-rieda tal-missier. Xi ħadd li jkun jibqa' onest u integru anki fejn il-korruzzjoni tkun faċli għal vantaġġ tiegħu ma jagħmilx. Xi ħadd li joħroġ bil-kumdità tiegħu bil-comfort zone biex jgħin lil minu fil-bżonn u jagħtih ħajtu. Dana ma jkunx qed jgħid mulej biss, imma jkun qed jagħmel ir-rieda tal-missier li hu fis-smawiet u jkun qed jibni id-dar tiegħu fuq is-sod, fuq il-blat kif kompla jgħidilna Sidna Ġesu Kristu. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu l-bennejja, nitolbu lill-Alla jagħtina l-qawwa biex nibnu darna fuq is-sod u ngħidu tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għall-poplu tal-Alla sabiex l-ubbidjenza għall-Evanġelju tkun il-pedament għall-missjoni tiegħu fid-dinja, nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal dawk li qed ifittxu l-verità sabiex ix-xewqa li jirrealizzaw irwieħhom tressaqhom lejn Kristu nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal miż-żewġin sabiex jibnu l-għaqda ta' bejniethom fuq il-grazzja tas-segrament taż-żwieġ. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għalina hawn miġbura sabiex nibnu l-futur fuq Kristu preżenti fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. U Alla li tħobb u tħares lil min jagħmel ir-rida tiegħek, la tħares lejn id-djufija tagħna, imma lejn l-impenn sinċir li nkomplu l-opra tal-ħolqien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
huti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom, miegħek ukoll nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. nżuħħajr il-mulej Alla tagħna, Hekk sewwa u xieraq. sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaħruk u minn qalbna ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leo, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna li nalkon nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna, li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu min Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek iħlissni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intihom, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għarina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrinna d-dnubietna ħlisna minn tal-infern, u l-ġella l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. Sidna Ġesu Kristu tagħammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-btana Ġesu li tbilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dnubietna ħnisla minn nar tal-infer u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, Ġesu Kristu wera ruħu fit-tix ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk
inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana Ġesu li twilet għanidar tikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infer u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru Ġesu Kristu ħabber is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikulli trid kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom għalik ismat talbtana Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infer u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħlina tiegħek. Ir-raba misteru, Ġesu għamel trasfigurazzjoni quddiem l-apostli fuq il-muntanija Tabor. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikolli trid kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubietna, palma nafru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomma li kismat talbtana Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaffrinna dnubietna ħnisna minn nar tal-inferno u l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru, Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, s-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna dnubietna, palma naffru l-minuħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomma li kismat talbtana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaffrinna dnubietna ħnisna minn nar tal-inferno u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu fedana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u opija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna dnubietna palma naffru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti bost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina.
imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla tiba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina Itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dbejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju, irażnu Alla. Nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Sinim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdaqlek lill-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina l-kol u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzun, Itlob għalina. Beata Adejotata Bizani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Mom, imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.